Il-ġimgħa filgħodu bdiet il-kumpilazzjoni ta' xhieda fil-konfront ta' Dindon Vinfrendo, iż-żagħżugħ ta' 23 sena akkużat li qatel l-Antwan de Gabriele f'ħit tendran fiż-żejtun aktar kmieni dan ix-xahar u li pprova jħassar l-evidenza. Fl-ewwel seduta xehed tellar li għandu l-garax tiegħu fix-xajra li qal kif l-akkużat ħall-karozza ta' tip Mazda Demio għandu biex isewwielu li kellha ħsarat fil-fanal u fil-windscreen. U għaxed kif l-akkużat għallu li rrid isewwija malajr kemm jista' jkun għaliex ma kellux karozza oħra. It-tellar qal li fil-għaxija stess beda jaħdem fuqha tant li laħaq rema l-windscreen, iżda l-għada l-pulizija marru fil-garax tiegħu fix-xajra u ħadu l-karozza. Fil-qorti l-Ispettur Rodrik Spiteri qal li l-inċident seħħ fl-erba' ta' wissu għall-ħabta tal-11 ta' fil-għaxija. Fil-filmati deru żewġ karozzi jisuqu b'veloċità qawwija, bl-ewwel waħda tibqa' għaddejja u t-tieni karozza li kienet qed tinstaq mill-akkużat laqtet lill-vittma. Il-pulizija domet jippruvaw jidentifikaw lil min kienet isuq il-karozza l-oħra. L-Ispettur kompla jispjega li fil-filmati il-vittma deher itir mad-daqqa iżda ma jidhirx niżel fl-art għalkemm possibilment niżel fejn instab. Xehed li meta nstab il-katavru instabu biċċiet tal-karozza. L-akkużat ġie arrestat dakinhar tard filgħaxija u fl-istqarrija mal-pulizija qal li jiddispjaċih għal dak li ġara. Fil-qorti surġent tal-pulizija li wasal minn tal-ewwel fuq il-post spjega li ant il-pulizija daħlet informazzjoni li kien hemm persuna nieqsa. Meta mar fuq il-post ra l-katavru tal-vittma wiċċu l fuq mimli d-benġil u bid-dubbin madwaru. Id-difiża talbet li l-akkużat jingħata l-ħelsien mill-arrest, iżda l-qorti ċaħdet din it-talba minħabba li għadhom għaddejjin l-investigazzjonijiet.